fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Din se nofru għall-irwieħ ta' intenzjoni ta' Lino Vella u l-familja Camilleri. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġini Marija Sultana tal-Paċi. Nitolbu għall-paċi fil-familji tagħna, għall-paċi fil-komunitajiet tagħna, għall-paċi fid-dinja, speċjalment għall-paċi fl-Ukranja. Dawn nies qegħdin isofru ħafna intortament, nitolbu għalihom u anke għall-aggressuri tagħhom ir-Russi biex isibu mezzi ġodda u triqat ġodda tal-paċi. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa li Kristu ħnina. Int li għandek il-klim tal-ħajja mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna iwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla permess tal-Iben il-waħdini tiegħek intrid tislim u l-paċi lil bnedmin bl-interċessjoni tal-Verġini Mqadsa Marija, għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-slim dejjem maqudin fl-imkien bimħabba taħwa bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej: Meta kien tfajjel, Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lil binti. Imma aktar ma sejjaħtilhom, aktar tbedu minni. Offrew sagrifiċċji lil Balim u baħru quddiem l-iskolli. Kont jien l-Efraim għallimtu jimxi, erfajthom fuq dirajja, iżda huma marfux kemm kont ħadd-ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jiena ġbittom, brabtiet ta' mħabba u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddeh. Lejja immil nitmaħħa, daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħninti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax inġib fix-xejn l-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem. Jiena f'nofsok il-qaddis. Jien ma niġix biex naqret. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Iżrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini. Għajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħas-salvana flimkien. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja u ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik flimkien. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Iż-żmien huwa mitmum, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. B'xejn ħadtu b'xejn għatu il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom musejrin x'għandru wejdu li s-saltna ta' smewiet waslet, fejqu il-morda qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram. U la l-ħorġa triq, la żewġ il-bisi, la qriq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn titħlu, araw ikun xemmi jixraqlu, tmorru għandu u wibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm.
Meta tidħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha. U jekk tkun dar li jixir ilha ħajjiġi fuqha s-slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixir ilix, ħajjerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn klimkom, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru t-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu jagħmel ordni lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom intom hu sejrejn x'għandru għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Imbagħad jagħti indikazzjoni x'għandha tkun il-ħidma ta' kull min irid ikun dixxiplu apostlu tal-mulej. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten. Il-ħidma ta' Ġesu bħala l-feddej kienet ħidma liberatorja, ħidma ta' ħelsien kontinwu. U għada hekk. Dak li Ġesu għamel matul it-3 snin tal-ħajja apostolika tiegħu, dik il-ħidma ma waqfitx ma tluħ tiegħu fis-sema, imma hemm saħħejn bil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija, bil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija, in-nisrani għandu jżejb il-ħeġġa biex ikompli l-ħidma li għamel Ġesu. Fejqu il-morda, qajmu il-mejtejn, fejqu il-lebrużi, keċċu x-xjaten. Din il-ħidma għada bżonn juża fil-Knisja. Aħna forsi naħsbu li il-fejqan tal-morda u il-fejqan mill-mart il-kbir, imma hemm fejqan li aħna nistgħu nagħtuh. Il-fejqan meta aħna nappoġġjaw lil persuna marida x'inhi l-marda tagħha kbira jew żgħira, bil-fejqan jew mingħajra, imma nidu nakkumpanjaw il-fejqan tal-persuna għax li persuna taċċetta is-salib tal-mart u ssib minn ħobba diġà wasal parti mill-fejqan għalija. Għax persuna li jaqa' fuqha s-salib tal-mart u għandha disperazzjoni hija persuna marida tas-sew. Marida tas-sew għax mingħajr tama u l-bniedem mingħajr tama ma jgħix. Allura l-ħidma tan-nisrani hu li jissaħħaħu bil-preżenza ta' Kristu u jwassal din is-saħħa, din il-fiduċja lill-oħrajn. Imbagħad Alla hu fuq kulħadd u ma sa jħalli lil ħadd li jarfa' s-salib tal-mart, tal-lebbra, tal-preżenza tal-Ispirtu l-żiena waħdu. Aħna jridu ngħinu lil dawn in-nies. B'xejn ħadtu, b'xejn nagħtu. Aħna lilna kull ma ġimoti minn Alla, ġimoti gratuitament mill-grazzja tiegħu b'xejn. Jekk aħna għandna ftit ta' saħħa, jekk għandna ftit tal-fidi, jekk għandna ftit tat-tama, ġiet mogħtija lilna u nżeret fil-qalb tagħna. U jien ma nistax ngħid jien jimpurtani minn innifsi biss. Jien tinħares madwari u nara li nsib ħin għall-oħrajn biex imbirek il-ħidma tal-mulej u imbirek il-momenti taqtih il-qalb meta niltaqa' ma' bniedem marid, ma' bniedem li hu maħkum minn l-ispirtu tar-rabja, tal-ejra, tad-delużjoni, tal-frustrazzjoni. Mhux dan huwa l-ispirtu ħażin? X'inhuma l-ispirti ħżiena? Meta bniedem m'għandux imħabba lejn l-oħrajn, meta bniedem huwa mġielet magħhom, mhux dawn l-ispirti ħżiena illi Ġesu jgħid l-apostli qogħdu attenti ħalli tneħħuhom. B'xejn ħadtu, b'xejn nagħtu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deheb, la tal-fidda u lanqas tar-ram. Mhux se jgħinukom fil-ħidma missjonarja tagħkom il-ġejt tad-dinja. U la ħorġa għatri u la żewġ tilbies il-aqriq u la ġifieri ittamaw mhux fil-mezzi li għandkom imma ttamaw fil-ħina tiegħu. X'jgħid il-Papa Franġisku f'dan ir-rigward meta kien hemm fostna? Jgħidilnek naf li permezz tas-sinodu bdejtu proċess ta' tiġdid u nirringrazzjakom għal din il-mixja. Ħuti, Papa Franġisku, din hi s-sija li fija għandna nirritornaw għal dak il-bidu taħt is-salib u nħarsu lejn xiex bħala mudell lejn l-ewwel komunità nisranija biex inkunu knisja, u din hija importanti hawnhekk jenfasizza l-Papa, biex inkunu knisja li għandha l-qalba il-ħbiberija ma' Ġesu u x-xandir tal-Vanġelu tiegħu u l-bqija jgħid il-Papa l-bqija kollu tiżjien.
Aħna semmejna l-festi d-darba l-oħra, il-festi huma importanti parti mill-kultura tagħna, iġibu l-ferħ, iġibu ħafna aqda bejnietna u xek. Imma mhux dik iktar importanti għall-Knisja, l-Knisja l-iktar importanti li jkollha l-qalba il-ħbiberija ma' Ġesu u x-xandejr tal-Vanġelu tiegħu. Allura il-Papa jgħid titkun Knisja li tixtieq toħroġ tiltaqa' ma' kulħadd bil-mużbieħ tal-Vanġelu mixgħol fidejja. U mhux kun ċirku malu, mhux 4 gruppi malu ejna għalina ma jimportanix mill-ħajja ta' barra. La tibżgħux taqbdu il-Papa kif diġà qed tagħmlu toroq ġodda forsi wkoll riskjużi ta' evanġelizzazzjoni ta' tħabbira illi jmissu l-ħajja tal-Knisja u dejn jagħmel għal 7 darbiet din is-sentenza li se ngħidu issa għax il-ferħ tal-Knisja mhux il-banet u l-murtal, dak ju wkoll ferħ tagħna wkoll. Imma l-ferħ tal-Knisja hu li tevanġelizza. L-opri sbieħ fil-Knisja jibqgħu hemm sbieħ. Imma mhux dik il-priorità. Il-priorità x-xandir tal-Vanġelu. Sa da x-xandir tal-Vanġelu ma jsirx minn hawn minn fuq l-amboni biss. Ejwa jsir b'mod solenni. Imma il-ħabbir tal-Vanġelu huwa dmir ta' kull Muhammed ta' kull qed jiġi għal dawn l-erbat biex xinħorġu minn dak il-bib il-barra, bid-bissima tagħna, bil-ferħ tagħna, bl-ottimizmu tagħna nuru illi aħna ntqajna ma' xi ħadd ġew. Ejja nitolbu lil Verġni Marija li timlina bl-istess entużjażmu li kellha meta marret taġġel tħaffef lil-Loliet ta' Ġuda biex tifraħ ma' kuġin ta' Eliżabetta. Ejja nżommu dan l-entużjażmu f'qalbna u naraw li kull okkażjoni tiġi f'ħajjitna fit-toroq tagħna hija okkażjoni illi naqsmu il-ferħ tal-Vanġelu. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej ejja issa nresqu it-talbit tagħna. Nitolbuk mulej biex tagħmilna konxji illi int kontinwament lilna tibatna aħna qegħdin f'missjoni. Aħna l-mibgħutin tiegħek. Laqgħana ma' dawk il-persuni li jixtiequ jisimgħu għandhom għal qalbhom illi jisimgħu il-kelma tiegħek. Nitolbu tina l-qawwa mulej biex ma ngħixux fil-kontradizzjonijiet aħna mal-kelma, biex ngħixu f'integrità, f'imħabba, f'fedeltà il-Vanġelu tiegħek u nkunu tassew ħbieb tal-bxara tajba. Nitolbu għamil minna devoti tal-Madonna missjonarji kif kienet disċipli perfetti billi inħabbru bil-ħajja kollha tagħna bl-integrità tal-ħajja tagħna l-imħabba li għandna lejk mulej. Nitolbu għati l-faraġġ lil-morda kollha tagħna, lil dawk maħkumin minn spirti ta' mibeda, ta' firda, ta' ejra, ta' gburija. Neżżana minn dan kollu li bissna l-ispirtu tal-umiltà u tal-qdusija tiegħek mulej. Nitolbu inħarsu lejn il-wiċċa żejs tal-Madonna tagħna u fil-waqt li niltaqgħu ma' dawk l-għajnejn sbieħ mimlijin ħnina għalina. Nippreżentaw fil-qalb tagħha il-ħtiġijiet tal-familjari tagħna ta' xi persuna mbeda minn Alla, ta' xi persuna mħabbta f'xi salib partikolari, tal-insara ta' pajjiżna speċjalment dawk li mhux qed jipprattikaw il-fidi biex il-Madonna terġa' issibilhom triqat illi tressaqhom lejja. Ħalli anke f'dan iż-żmien ta' paganiżmu insibu nies appost li kapaċi jxandru bil-mużbieħ tal-Vanġelu l-aħbar it-tajba. Flimkien Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija
nitolbuhom biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija l-ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajt u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din hi l-qaddejja umli tiegħek li laqgħet it-tħabbira minn fom l-Anġlu Gabriel u nislet fil-ġuf safi taqqa l-Prinċep tas-Sliem Ġesu Kristu ibnek. Din hi dik l-om illi frabta sħiħa mar-rieda t'Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hi d-dixxiplu ta' Kristu illi talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli, ħerqana talbet għall-miġġa tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet bil-Missier. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn sa kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokkon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apostli mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nersqu issa lejn il-qalb tal-Missier nitolbu li
din il-qalb li huwa sawwar ġewwa fina dakinhar li tagħna l-eżistenza jeħlisilna minn kull sens ta' gburija, minn ejra, minn diviżjonijiet, minn spirtu tad-dinja li jfittex bis-silana u r-rabtiet ta' din il-ħajja u jerfa'na l-ispirtu tagħna lejk ħalli nsiru nħobbuh u nafru bħalma hu ħanin tassew bil-qalb. Missierna li inti f'ismek jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid inti fis-sema hekk fl-ard. خبزنا كل يوم متينا اللوم أفرنا لنبيتنا هل منافر للمنوهات علينا لا دهنيش في التجري إزدا أهلسنا من الدني أهلسنا نطلبوك ملاي من كل دني أتينا في التيبة والهنينة تيه الباچ في زميننا شنكونو هي لسا دايم من الدنوب ومهارسا من كل انكويت احنا نستنى ونتماو لنا والمجيا السلفاتور تانا جسو كريستو مولاي جسو كريستو ليات الأبوستل تيه inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħaris lejn dnubiet nizdaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija istimula li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tnekki dnubiet tad-dinja ħenna lina. Danu Ġesu li lilna jħobbna billi għamilna parteċipi minn missjoni tiegħu u jibatna fismu biex nwasslu l-aħbar it-tajba bil-ħajja kollha tagħna kif inhi. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
nitolbu. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santisma Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull forrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Bil-qalb, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santisma Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull forija sabiex miegħek imennija ingawdu l-eternità. Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina lija minna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi infittxu li nġibu l-qoddim fostna dak is-slim li ħallilna Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.